Se tiskatta konsultazzjoni pubblika nazzjonali ġdida li se twassal għal strateġija aġġornata mill-Gvern dwar l-intelligenza artifiċjali. Dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt laqgħa tal-Kabinett tal-Ministri li tellat b'mod miftuħ għal pubbliku waqt it-Tech Expo li qed tittella fl-MFCC f'Taqali. Il-Prim Ministru fisser kif pajjiżna kien diġà proattiv meta 7 snin ilu kien wieħed mill-ewwel pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li nieda strateġija nazzjonali dwar l-AI. Kif 5 snin qabel l-eluq ta' din l-istrateġija, pajjiżna diġà implementat 80% minnha. Dr. Abela qal li f'dinja li kull ma jmur qed tinbidel u f'settur li jagħmel avvanzi ġodda kuljum, il-Gvern qed injedi strateġija aġġornata li taħdem jitfit mal-Viżjoni Malta 2050. Semma kif l-istrateġija se tippreżenta miżuri aġġornati biex is-settur tal-AI ma jkunx marbut biss mal-aspett ekonomiku imma jservi wkoll sabiex tkompli tissaħħaħ il-kwalità tal-ħajja. Il-Prim Ministru spjega li l-AI għandha tkun għodda għal kulħadd u li b'mod tanġibli tagħmel id-differenza f'ħajja in-nies. Rridu illi nsiru l-aktar pajjiż AI friendly fl-Ewropa u se naslu. Irridu li kulħadd ikollu kollodot neċessarji biex. Dr. Abela qal kif kien propju għalhekk li fil-budget tas-sena d-dieħla tresqet viżjoni biex kulħadd ikun jista' jikseb il-ħiliet meħtieġa fl-AI biex ikun jista' jirnexxi. Waqt li nnota wkoll il-fond ta' 100 miljun euro fl-AI u miżuri oħrajn imħabbrin favuri trasformazzjoni diġitali, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li Malta trid issir l-aktar pajjiż AI friendly fl-Ewropa. Fisser kif l-AI mhux qiegħda hemm biex tieħu xogħol in-nies iżda biex ittejjeb l-operat tal-ħaddiema fil-waqt li ttejjeb ukoll il-ħidma u l-kwalità tas-servizzi. U spjega li pajjiżna issa għandu bażi ekonomika soda biex ikompli kattar is-suċċess ta' dawn in-niċeġ ekonomiċi ġodda u joħloq aktar ġid. Fil-fatt id-Digital Economy and Society Index juri li r-rata ta' negozji f'Malta li jużaw l-AI taqbes il-medja tal-Unjoni Ewropea. F'dan il-kuntest Dr. Abela qal li t-teknoloġija u l-AI jagħtu opportunità lil Malta li tkompli ssostni tkabbir ekonomiku li rreġistrat fl-aħħar snin b'inqas użu intensiv tal-art u mingħajr il-bżonn ta' ħafna ħaddiema ġodda. Irrimarka li l-esperti internazzjonali fosthom il-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF jaqblu li Malta tinsab f'pożizzjoni tajba biex tgawdi mill-iżvilupp tal-AI u kif pajjiżna kapaċi jiżviluppa l-AI b'mod effettiv u jisfrutta l-vantaġġi li toffri. It-Tech Expo qed tittella sa nhar is-Sibt fl-MFCC f'Taqali u fiha jieħdu sehem bosta intrapriżi lokali li jispeċjalizzaw fit-teknoloġija, l-intelligenza artifiċjali u l-qasam diġitali.